Thank you, Jesus. Nilqawkom eżiz aħwa Maltin u għawċin għal messaġġ ieħor minn ġewwa River of Love Malta. Inħeġġitkom għal dawk li intom tixtiequ tkunu parti, jisimgħuni sewwa eżiz aħwa Maltin u għawċin, speċjalment dawk kollha li tħobbu l-Ġesu, dawk kollha li għandkom qalbkom għal Ġesu, u dawk kollha li intom tixtiequ tipparteċipaw f'xi ħaġa li ma tkunx maħmuġa jew pastaza jew oxxena qudiem Alla, imma xi ħaġa qaddisa pura u sabiħa, jekk hawn xi ħadd minnkom Maltin u għawċin li qed tisimgħu dan il-messaġġ issa, ħanamlu choir ta' tfal biex jikkantaw kant gospel. Choir ta' tfal u choir tal-kbar. Jekk hawn xi ħadd minnkom li tħobbu l-Ġesu, intom kienu dejjem kienet ix-xewqa tagħkom tkunu parteċipi, inħeġġitkom biex tikkuntattjawna fuq il-numru li taraw biex intom tieħdu sem. Mbagħad inkellmukom xiri tiseħħu jsir, però jiġifieri din hija bla ħlas, ovvjament ikun hemm xi kostumi dik xi ħaġa oħra, imma m'hemmx ħlas għal dawn l-affarijiet b'xejn, però jekk inti tixtieq tipparteċipa f'dan il-choir gospel ta' tfal li ħajkun ta' River of Love, inti tixtieq ikkuntattjana ħalli nutilizzawk u inti ssib ukoll post fejn inti tesprimi d-don tiegħek b'mod speċjali don li tixtieq tfaħħar Alla bih. Ukoll, alleluja. Issa lejla ejja nitolbu u niftħu qalbna għal kelma tal-mulej, kulħadd jitlob miegħi. Missi Qadis, nirringrazzjak dan l-privileġġ li biex li nista' nirċievi l-kelma qaddisa tiegħek. Il-kelma tiegħek ħajja mulej, mimlija qawwa, konvinzjoni, u bħal xabla li taqta minn żewġ tixfar. Ħalli l-kelma tiegħek tinfidli qalbi mulej, biddilni u trasformani biex insir nixbaħ iktar il-Sidi Ġesu Kristu. Għall-glorja tiegħek missier. Amen. Ħammorru fi ktieb tal-Lut, kapitlu 8. Lut, kapitlu 8. Il-messaġġ tal-lum beda ġie ispirat f'qalbi illum fil-għodu. Waqt li kont jiena u t-tifel qed naqraw il-Bibja flimkien, u t-tifel saqsini mistoqsija li kienet verament kruċjali li smajt ħafna nies fil-ħajja tiegħi jisaqsuha, però bħala risposta ma niftakar qatt lil xi ħadd partikolari ta' lil din ir-risposta. Għal-menu li jien ma smajt. So jista' jkun li taw risposta li ma jiena ma smajtx. U waqt li qed naqraw il-Bibja flimkien, konna naqraw il-numri, il-ktib tan-numri, minn kapitlu 14 sa 17, u f'kapitlu 14 u 15 jitkellem fuq il-poplu ta' Iżrael, meta Alla ħarġu mill-Eġittu u marru fid-deżert. Waqt li qed nitkellmu u qed naqraw il-passaġġ flimkien, fil-ktieb tan-numri, kapitlu 14 bej 14-17, l-istorja wara li ħarġu minn l-Eġittu il-poplu tal-Alla, bdew igergru kontra Alla. Però believe it or not, mhux kontra Alla bdew igergru, kontra n-nies tal-Alla, kontra l-bniedem tal-Alla Mosè. U Alla ħada ħażin ħafna li bdew igergru, għaliex bdew juru l-ingratitudni għax Alla qallhom inni nissapportikom tgergru kontra tiegħi għax minflok intom grati li jiena ħristkom mill-skjavitu, ma kellkomx identità, ma kollkomx eredità, ma kollkomx libertà, u dak kollu jiena tajtulkom b'xejn bil-qawwa tiegħi, intom m'għamiltu xejn. U minflok tirringrazzjawni, ħristu u tibdew tgergru għax l-ikel ma ġobkomx. M'għandniex ikel biżżejjed, m'għandniex nixorbu, għajjejna, kemm ħandumu f'dan id-deżert. Sal dawk li jafu l-istorja sew, suppost il-poplu tal-Adam mhux iktar minn ġimatej fid-deżert, għamel 40 sena. Għattilkom il-ġimgħa l-oħra u ħanerġa' ngħid, ġimatej kien ikollhom ċans imorru, jistgħu jagħmlu naqra sunbathing,
jieħdu ritratt mal-ġebel, jekk ridu. Kien ikollhom mhux problema xejn, ġematej. Ma spiċċaw weħlu hemmhekk 40 sena. Xi ħaġa interessanti hija li wara li jagħmlu hekk irrebellaw kontra Mosè u Aron u Alla ħada personali, irrebellaw kontra Alla bl-ingratitudni u dawk li qamu kontra Alla permezz li qamu kontra Mosè u Aron u l-poplu tal-Alla, il-mexxej tal-Alla, Alla ħalef li l-ebda wieħed minnhom ma jidħol fl-arti mweda. Anzi, fil-ktib ta' numru 15-16 tgħidlek li dak li beda ixxewwex u qam qajjem rewwixta kontra Mosè, Kora, ġarrewh fix-Kora. Ma nafx jekk ġarrew f'xi-xkora ma might as well. Għaliex ġew kontra l-poplu tal-Alla, ġew kontra Alla, beda jisfida lil Mosè, Alla nkorla, infatti il-Bibja tgħidlek li Alla ried jaqridhom kollha. U Mosè interċeda għal poplu biex ma jinqerdux. Issa, it-tifel tiegħi waqt li qed nitkellmu fi ktib ta' 14 tan-numri jgħid li wieħed mill-poplu ta' Iżrael għax Alla kien tom kmandament partikolari biex fil-jum tas-Sabat, il-jum tal-mistrieħ, ma jistgħu jagħmlu xejn. Fil-jum tas-Sabat huwa ġurnata għalhom issa tinsiex aħna llum maħniex taħt il-patt il-qadim, missa ħana naraw kif jirrifletti fuq llum. Ma tom liġijiet Alla u wieħed mill-ewwel kmandamenti li tom lil poplu ludi. Jina inti mhux poplu ludi, imma ma tibżax hemm talima xorta fiha. Għallhom fil-jum tas-Sabat, fil-jum tal-mistrieħ, rak fisser Sabat mistrieħ. Ma rridkom tagħmlu xejn, ħadd ma jaħdem. Kien hemm xi ħadd fil-kamp u mar jiġbor il-skuk u l-ħatab u isimgħuni, tridu tifhmu kif jitopra l-eternità. Għaliex għandhom raġun ħafna nies jaħsbu imma żbaljati għax inti ma tkunx taf ċertu affarijiet kollok għarfien limitat u għalhekk titkompli tistudja. Li dak li ħareġ jfittex il-ħatab u jiġbor il-skuk fil-jum li Alla qal ma rrid il-ħadd jagħmel xejn, jiridek tfaħħarni tistrieħ u ġast kawd il-preżenza tiegħi. Li dak il-persuna li dineb Alla qallhom oqtluh. Yes, and mine too. Tifhmu? Allura, u t-tifel tiegħi għalli miskin u kellu riflessjoni tajba, bomba. U għalli, what's the big deal, daddy? Għalli, il-lada għax Marja jiġbor il-skuk spiċċa joqtluh. Qatluh, il-mamma mija, what's the big deal? ċertu nies li ma jifmux il-kunċett kif jopera Alla, ma jifmuhomx ġalla fajt, jiena nisa ngħidlek li ma konx nifhimhom ukoll. U r-risposta tiegħi kienet what's the big deal li tikol frotta? Anzi laqqas kella kollha, gidma waħda. Le, mhux obbedjenza biss. Mhux biss obbedjenza. L-obbedjenza 100% għandha x'taqsam magħha. Imma għaliex, what is the big deal? Għal ħaġa waħda biss. Luċifru ġie mkeċċi il-barra mill-ġenna għall-eternità. Għal ħaġa waħda biss. Għal ħaġa waħda biss. Alla irreġetta il-dawk il-poplu li ħadu kontra tiegħu fid-deżert
Għal ħaġa waħda Alla rreġetta li rresawlu li hu stess kien għażel udilku għal ħaġa waħda. Għamel ħafna tajjeb. Imma għal ħaġa waħda ċaħda. Wow! Jekk taqra l-istorja daw biss, iġġiblek il-biża tat-terrur fuqek. Però aħna maħniex taħt it-testament jew taħt il-patt il-qadim. Allura Alla tbiddel issa, sar iktar soft, iktar tolleranti għad-dnub. Għaliex? Biex inti tifhem, biex jiena u inti nifmu, jiena u inti, jekk aħna ma nkunux nafu l-istorja u kif jara l-affarijiet Alla, inti tgħid il-mamma mija għax mar jiġbona għaskuk da, għatluh, miskin. Illa allu mamma mija, illa Adamu u Eva keċċjom il-ġenna, daw għax gidbu tuffiħa. Ma nafux, se tgħid kienet dullija jew banana, ma naf. Sewa, għal daqshekk biss, illa allu kemm muddejja Alla. Għanilkom aħwa, u ħatif mwassa. L-iskrittura number 1, il-Bibja tgħidlek bl-aktar maċar f'diversi postijiet, Alla jobot id-dnub. Alla jobot id-dnub. Adam u Eva, Sawlu, il-poplu ta' Izrael, il-mexxej li beda iqajjem ir-rewwixta Kora, kollha kienu jafu xriet Alla. Batwadi? Infatti fl-istess passaġġ f'Romani, mhux Romani, numri 14-17, marru qarawhom sew u meditawhom. Alla jgħidilhom hemm dnub li aħna nistgħu nikkommettu imma jkollna nuqqas tarfien, mhux apposta. Imma dnub fejn inti taf, Alla ma jibqax isejjaħlu dnub, jissejjaħ ribellioni. Sfida. Fej ma tafx, Alla qallhom xorta dnub, imma naħfirulek, imma xorta ħajkollok il-konsekwenzi tagħha. Ir-rebellioni x'għamel Luċifru? Rebella. X'għamel Adam u Eva? Irrebella u kienu jafu Alla x'Alla mhux ma jridux, ma jridx ixiri. X'għamel Kora u l-grupp ta' madwaru? Irrebella. Ma what's the big deal? Ma setax diġi ħafna nies jisaqsuwili. Iwa Alla kellu bżonn jibgħat il-libnu u jagħmlu biċċa kappuljat. Ma setax ħafer? Le. Trid tifhem kif topera, kif topera d-dinja spirituali biex inti tifhimhom dal-affarijiet. Għara jisimawni, dak kolla jdom hawnhekk qegħdin preżenti, u dak kolla tisimgħu fit-televiżjoni u fuq il-YouTube u Facebook, trid ma tinti ma tifhimx xi ħaġa, tkunx baħnan u tgħid da mhux Alla mhux veru Alla mhux hekk. Le, għidlu Spiritu Santu. Għadni mhux qed nifhem, illuminani, għatini revelazzjoni. U jekk inti titlob il-Alla biex jilluminak u jtik revelazzjoni, jgħalmek, jirrevelalek. Mek inti tkun baħnantik innifsek u arroganti u toqgħod tgħid Alla mhux veru hekk u Alla mhux veru. Kollu veru, kollu Alla għamlu dan. Issa number 1, niftakru li Alla għandu dritt tal-kreazzjoni li jiena u inti m'għandniex għax aħna ma krejna lil ħadd. Għandu dritt tal-fidwa li jiena u inti m'għandniex għax aħna ma fdejna lil ħadd. Mela dak li jagħmel Alla u jiena u inti totalment differenti. Però għaliex ma sedax ġas ħafillhom mill-Adam u Eva. Għalfejn kellna ngħaddu minn dan it-turrur kollu. Ma sedax ħafrilhom. Alla kien sorpriż li dak li għamlu Adam u Eva? Ma kien sorpriż. Għaliex bħalma tallimna anke dil-ġimgħa stess. Alla qatt ma jista' jkun sorpriż għax Alla diġà ra l-passat u ra l-futur fl-istess mument. Amen? Għax Alla huwa etern, huwa barra mill-ħin. Qabel ma kien hemm il-ħin kien hemm l-eternità. Allura għaliex what's the big deal li Alla daqshekk strett? Isimgħuni aħwa. Li kieku Alla ittollera il-Luċifru fil-ġenna kien jikkorrompi l-ġenna kollha.
Jekk Alla jittollera, ismawni, intom tidu tifmu, ismawni, ipruvaw, ejda Spiritu Santu ejni nifhem. Ejda, Spiritu Santu ejni nifhem. Id-dnub mhux just att, id-dnub huwa natura l-opposta tal-Alla. X'inhu l-opposta dnub? Il-qdusija. Holiness. Alla meta krea lil-bniedem, ikkrea bniedem to be holified. Trid tfisser, bniedem biex ikun maqtuħ għalih biss. Meta l-bniedem għażel li jixxerja lilu nnifsu ma' Satana, ma' Luċifru, by the way, Luċifru huwa Satana. Okay? Il-ħmeriet li naraw fuq televizjoni Maltija mit-taxxa tagħkom hija tal-blieħ. Luċifru huwa mwaqqa sewwa u ġieli kaċċejnih minn ġannies. Amen, Satana u bid-demonja kollha tiegħu. Amen. Jitkaċċew bil-qawwa ta' Ġesu Kristu, tħabbel x'rasek. Halleluja. Imma isimgħuni. Meta inti tuħu sem fi isimgħu għadib, dan huwa laħam, Meta jiena u inti nuħdu sem fi dnub, aħna nsiru dnub. Ħalli ma nitkellimx għal-Kristjani għalissa, ħa nitkellem għall-umanità b'mod ġenerali. Il-bniedem jiena u inti mhux dnibna aħna midinbin. In-natura tal-bniedem twilet mifrud minn Alla mal-ewwel, taf? Għalhekk inti mbagħad trid taċċetta l-Ġesu Kristu u mbagħad meta tkun konxju titgħammet għax hemmhekk int partikolari personali għamilt l-għażla, int mhux ħadd ieħor għalik, inti tagħmel l-għażla. Sewwa? Once mela ġara. Meta jiena u inti twelidna, Romani kapitlu 5 vers 12-17 ċara tonda, hija li jiena u inti twelidna bin-natura ta' dnub. Twelidna bin-natura. Diġà twelidna mifruda minn Alla. Diġà. Issa, meta inti tidneb, inti tieħu terġa' in-natura tal-għadu tal-Alla. Allura Alla u dnub qatt ma jistgħu ikunu roommates. Qatt. Qatt. Kull ħaġa li dnub hija mifruda minn Alla. Kull ħaġa li ssir dnub hija mifruda minn Alla. Kull min hu fi dnub huwa mifrud minn Alla. Kull min mhuwiex imwieled minn ġdid u jista' jmur jagħmel is-seba' vissi ta' kull knisja li ġewwa raħal, jekk mhux imwieled minn ġdid huwa xorta mifrud minn Alla xi titwieled minn ġdid. Għaliex xi titwieled minn ġdid? Biex titwieled b'natura sa ta' Alla. Titwieled b'natura ta' Alla biex tibqa' fil-preżenza ta' Alla. U llum iktar aħjar għalina fit-Testament il-Ġdid, għax issa Alla jidħol fil-preżenza tagħna. Meta inti qed tgħix fid-dnub jew bniedem li huwa midneb u għandu n-natura ta' dnub, mhux intom il-Kristjani, il-Kristjani m'għandhomx in-natura ta' dnub. Il-Kristjan għandu n-natura ta' Kristu, ta' Alla, għalhekk l-Ispiritu Santu jista' jagħmar fik għax kieku jifqak. Issa. Il-bniedem li jattollera dnub u jgħix fi dnub li għadu mhux imwieled minn ġdid u nnifsu dnub. Iftakru x'tajt fit-2 Korintin kapitlu 5 vers 21? Alla lil dak li ma kienx jaf x'inhuwa dnub, Ġesu Kristu, għamlu dnub. Biex permezz tiegħu ta' Ġesu Kristu aħna niġu ġustifikati mingħajr dnub. U nissejħu, mhux biss tiġġustifikati, nissejħu il-ġustizzja tal-Alla. We are called not just righteous, we're not just made righteous, we are now the righteousness of God. Allura meta għandek persuna dnub, għaliex Alla ma setax jaħfrilhom le? Nidejlek għaliex? Għax once li dħalt id-dnub sirt ħaġa waħda miegħu inti. Issa
il-Bibja tgħidlek bl-aktar mod ċar fil-ktieb ta' Lut kapitlu 9 sansibilkom. Fejn issa biex id-dnub jinħafer irid jixxarret id-dem. U mhux kwalinkwa ta' dem, U mhux kwalinkwa dem. Biex jinħafer, moħkom hawn, mhux jiġi motti, fit-Testament il-qadim id-dnub kien jiġi biss motti. Irid jiġi eradikat, imwarrab totali. Fit-Testament il-qadim narawa, morru fi ktib ta' Lut. L-Spiritu Santu kellimni. Lut kapitlu 8 versita. Issa l-ministeru li kiseb Kristu huwa daqshekk aqwa minn dak tal-imoddi daqskemm huwa aqwa l-patt tiegħu u li hu tiegħu huwa l-medjatur għaliex hu patt mibni fuq wediet aħjar. Fil-ktieb tal-Lut, kapitlu 9, ħanejt xi ħaġa bimħabba mingħajr ma qatt nawweġ il-verità għal ħadd. Ara ġejja. Eżis Kattolċi. Morru kulu il-ktieb tal-Lut. Lut. Eat it. Breakfast, lunch, and dinner, with snacks in between. U ma tibqalekx għadma waħda kattolika romana fik. Ktib wieħed tajtek, mhux il-Bibja kollha ta' 66 ktib, ktib wieħed biss. Għaliex bost jiena kont mallem bħala kattolku li fil-qudies qed jiġi sagrifikat Ġesu over again. Il-ktieb tal-Lut tex kemm il-darba jgħid li Ġesu ġi sagrifikat darba għal dejjem għadnu bit kollha tal-umanità. Huwa qaddis, il-mejda tal-mulejja qaddisa, hija mqazza ma mhix sagrifiċċju, hija tifkira ta' sagrifiċċju. Mhux qed nerġgħu nsagrifikaw il-Kristu għax hija dawwa. Għaliex propju għalhekk inkiteb il-ktieb tal-Lut, fejn il-ktieb tal-Lut qed jgħid Pawlu li fit-Testament il-qadim kienu jagħmlu sagrifiċċji kuljum. Plus darba fis-sena jidħol qasis il-kbir fit-tempju l-aktar post qaddis biex joffri d-nubiet għal sena biss, għal darba sena. U mhux kien jiġi mħassar id-dnub, kien jiġi motti. Għalhekk fit-Testament il-qadim ma stajtx tidħol il-ġennat. Għax ma kellekx għat in-natura talla kont tmur fil-post ta' stennija. Sakemm ġiet il-fidwa ta' Ġesu, u mbagħad Ġesu fetaħ il-ġenna u daw kollha jkollhom kienu fil-post ta' ħdan Abraham. U mbagħad il-Bibja tgħidlek f'ktib ta' Mattew kapitlu 28 kollha telaw miegħu fil-ġenna u daħlu fil-belt mqazza. Għalhekk fit-Testament il-qadim inti ma tkunx fil-ġenna, kont tmur fi ħdan Abraham. Illum il-ġurnata tmur dirett il-ġenna fil-preżenza talla. Mħabba id-dem qaddis ta' Ġesu Kristu. Halleluja! Halleluja! Gloria lilek mulej. Lut kapitlu 9. L-ewwel patt kellu wkoll il-liġijiet tal-kult. U s-santwarju għalkemm dan kien santwarju tal-art. Fis-santwarju kien hemm tinda dik ta' qudiem li fiha kien hemm il-kandelabru u l-mejda tal-ħobs tal-preżenza qudiem il-mulej din it-tinda kienet tissejjaħ il-post il-qaddis. Imbagħad wara t-tieni velu kien hemm tinda oħra li kienet tissejjaħ il-post il-qaddis. F'din kien hemm l-artal tad-deb tal-inċensu tal-arka tal-patt miksija minn kull naqa tad-deb li fiha kien hemm il-biqja tad-deb mill-manna l-virga ta' Aron li minna kien ħareġ il-wart li infatti tissemma fi ktieb tan-Numri kapitlu 17. U t-twafel tal-patt fuq l-arka kien hemm il-kerubin tal-glorja jgħattu l-għatu tat-pattija tad-nubiet m'hemmx għalfejn għaw nidħlu fil-irqaqat. Skont dan l-ewwel tqassim, l-ewwel tinda jidħlu l-qassisin f'kull żmien biex jagħmlu servizz ritwali. Kienu jidħlu kontinwament biex jagħmlu servizz ritwali.
إما في التينت واحدة يدخل بس القسيس الكبير ضربة في السنة كيف قلت لكم، وما يدخلش من غير ما يهميه والدم تاع الجنيدس تاع البقر تاع الخريف باش تمبورانيامنت إنه قاسيت البوبلو كانوا جموتية السنة الداخلة يوم كيبور يوم كيبور بدأ الإسبرتو سانتو يريد في السنة الطريق اللي كانت تيخوا السانتواريو كانت عادة مش مفتوحة سكمات أتم ويقف لأول تندا دين التشبيهة قال دان زمين سكون دين التشبيه خلاطيات والساغريفيتشي تا ويخات يوفري ما يستوش يعملوا بيرفكت الكوشينسا تا من كان قاعد يوفي الكولت ملا داو ساغريفيتشي كلها شرطة كان الزمك مدنب كان شرطة مدنب في التشمنت القديم وانكا مش بالبوبلو ما انكلوز الاسيس تس الاسيس الكبير اللي كانوا كل يوفري دان كله وما عندهمش يقسموا باسم ملك الشرب وهافنا سيريمونيا تاع غسيل اللي جيت لقطوا الجسم موتيا سما يصل الزمن التجديد الزمن اللي تتولد من جديد راك تفسر تجديد الزمن متى تكونوا بوبلو اللي احنا اللي يتولدوا من جديد اما كريستو جيب خلى الاسيس الكبير تاع الجيت اللي ديجا جي ودخل من تندع وواكتر بيرفكتا ميش مخدومه بدين البنادمين الجفيري ميش خل انت دين الارض ودخل ضرب الديم مش بخل اساس انت التسمنت القديم يدخلوا كل يوم في الاول في الثاني واحده وفي الثالث واحده ضربه في السنه ده دخل ضرب الديم جسو في السانتواريو مش بالسخة الدم تاع الماس وتاع الجيله ده بس كانوا يعطوا ذنوب ما بالسخة الدم ستيو لسه ارادك الذنوب وكسب فدوة ضرب الدم انت شفت السر فدوة انت فدوة في السلينة رجعت اشتريتك لورا البوزيشني اوريجينال اللي هنا كريايتك باش انت تكون هاليلويا هاليلويا يك الدم تاع الموس وتاع الجنيدس والرميت تاع الوجه مرشة فوق داوك اليوم ما منيتش يقدسهم باللي يعطيهم الاندافة تاع الجسم كم اكثر الدم تاع كريستو واو ماما ميا خليني لك قهوة ده هو بريتكار للشيطان اجاله يعمل بيبي طويلة علش الدم تاع كريستو سموني سوا الدم تاع كريستو تاع جسو سيدنا اللي بنتلا الحي alla يتر الجسم ولولا autorità في الدنيا سبيريتوالي الدم تاع جسو ولك لولا قوة ما مش قوة ولا منها ولولا autorità ما مش autorità ولا من الدم تاع كريستو اسس كاتولتشي على دوك اللي تحبوا الفيرتا دوك اللي ما تحبوش الفيرتا من تومش داني باش يسمعوا هذه لولا قوة مش المضنة مش الروساريو نمبر 1 داو كلها انفنتاتي من روما مش من البيبيا لولا قوة ومتى يجي مسمي والرلاشات القوة تاع الدم تاع كريستو هاليلويا somebody is eating بالإيطاليان بدأوا يقولوا لهم أبلا أبلا تكلم بالإسبانيول فيري but مشاهد تقول Guillermo Maldonado eat you're eating right now you have to chew because this is meat كم أكتر الدم تاع كريستو اللي بالسبيرتو دا دايم أوفر له نفسه فيتما صافية لله يستينادها في سماوة مش يعطي ينادى في الكوشينة تاعكم من لمية الميتة باش تقدوا لله هاي ولك هو مدياتور تبات جديد تسمين جديد باش ورا اللي سخت الموت الفدوة تاع الخطيط اللي صاروا في زمية البات القديم تاع قبل داك لو ما مسيخة من الله يكسبوا ورثة دايم
mhux wir ta' sena, wir ta' dejjem. Li ju wedhom fejn ikun hemm testamentu jkun jeħtieġ li tixxandar il-mewt ta' dak li għamlu. Għax testament jibda jgħod wara l-mewt u ebda saħħa ma jkollu sakemm dak li jkun għamlu jibqa' ħaj. Kien għalhekk li anqas l-ewwel patt ma twettaq mingħajr id-demm. Għax Mosè wara li ried nieda lil poplu il-kmandamentu kollha kif titlob il-liġi ħaddem tal-oġġiela u tal-Mos. Flimkien. By the way, dawk kollha li jixtiequ jżommu l-liġi ta' Mosè, good luck. Nfakkarkom il-basics. Dik ma kienet qatt mogħtija l-Knisja, kienet mogħtija l-poplu ta' Patt il-qadim. Lut, mhux Kristjani jissejħu. Il-Kristjani huma kreazzjoni ġdida, mhumiex Lut Kristjani, mhumiex Lut imwielda minn ġdid, mhumiex pagani imwielda. Aħna Kristjani, aħna kreazzjoni ġdida. Amen? U apparti minn hekk, il-liġi li kieku kien jixnexxielu xi ħadd iżomm il-liġi kollha xorta kien imur l-infern. Kont tafa din? Għaliex anke li kien nexxielek li ħadd ma rnexxielu iżomm il-liġi kollha, il-liġi waħedha ma kienx isalvak u ma kienx taħfilek dnub wieħed. Xorta kellek bżonn fit-testament tal-qadim biex jiġu maħfura temporanjament id-dem tal-ħaruf. Amen? Mela, kif titlob ħaddem tal-oġġiela u l-Mos fl-imkien mal-ilma. U bis-suf aħmar u frijaj tal-isop u rax l-istess ktib u l-poplu kollu. U qal dan huwa id-dem tal-patt li Alla ordnalkom. Hekk ukoll rax bid-dem it-tabernaklu u tamir kollu tal-kult. Ta' bil-ħaq, skont il-liġi tista' tgħid kollox issafa bid-dem. Ara ġewwa, ara ġejja. U bla tixrid ta' dem ma hemmx maħfra. Il-Bibja saf xajt, id-dnub joqtlok. Għaliex, what's the big deal? Jalla ma kienx jgħid ġest u ħanaħfillek, ejja. Għaliex, once li ġiet mogħtija ħajja, issa tiġi mifdija bħajja. U l-unika ħajja li se tiġi mifdija kienet il-ħajja tal-Alla, għax ħadd ma kien bla dnub. Ħadd. Il-Bibja tgħidlek fil-demm hemm il-ħajja. Għalhekk Ġesu kellu jxerred demmu. Għalhekk meta aħna ngħidu f'isem Ġesu, il-ġenna tibbekkja dak l-isem u intom il-Maltin, u intom li intom hawnhekk għadkom ġodda fil-mulej, iqaf jgħidulu bambin. Iqaf bennu. Dak huwa r-retarrejiet. Dak kull il-sin jistqarru mulej Alla li tista' kollox. Kull il-koppa li tiġi quddiemu jmil. Halleluja. U għalhekk kull demonju jitriet u joħroġ. Demonji Belzebub joħorġu rajt. Demonji ta' Jezebel joħorġu rajt. Demonji ta' Srib rajt. Demonji ta' Luċifru rajt joħorġu. It's just names that are all subject to that one glorious name, the name of Jesus. Hallelujah. Dil-ġimgħa kien hemm popolin. Taf xrajt? Għatta blua, taħwit, għallima u profeti u mexxejja folots li min jimxi warawhom jistħoq ilhom ikollhom il-dawk. Għax mhux ifittxu l-verità. Qed ifittxu nies li jarxulhom widi, inkluż bis-saċerdot Kattoliku Roman li kieku intaqa' ma' Kristu ma kienx jitkellem hekk. Għax xeba jawweġ u jiżvija nies. U ngħidlek f'wiċċek f'isem Ġesu Kristu. U ħanajdlek sa ċertu punt, nammira il-Knisja Kattolika ma batet il-ħadd. Mela minn mar, minn rajħ, mhux għax ġie mibgħut. U bħal ma jkun hemm ribellużi Kristjani, hemm ribellużi Kattolċi. Għax mhux suppas mar. Kunu għafu l-verità. Kunu għafu l-verità! Intom li intom denja l-verità. Għalhekk imbagħad Alla jaqtak għax inti mbagħad tażel li tkun sfidanti kontra Alla. U għal minnu sfidanti m'hemmx maħfra ta' dnubiet għax taf x'inti tagħmel u konxi tal-li tagħmlu.
U Alla għaliex ħaċċathom il-kora u l-kumpanija tiegħu. Għaliex kien jafu li r-ribellioni mhux just dnub li Alla jisala għajn waħda, ir-ribellioni hija pesta, hekk jgħidu l-Alman plague. Għalhekk faqqat il-pesta. Il-pesta fil-Bibja taf x'inhi? Dak li xejdu la pesta bl-Ingliż. Leprosy, lebra, hija dak li huwa simbolikament fil-Bibja, jiġifieri meta inti mimli bil-gburija, gburija tfisser tagħmel li trid int, x'int trid int u fiex intelligenti, dik il-gburija. Dik hija r-ribellioni li Alla ma jistax jaħfer. Imma Alla ma jaħfirlix, imma tittindem u tirrikonċilja u tagħmel l-affarijiet kif suppost kienu mill-bidu. Jekk verament indimt, mhux sorry u titlaq lem. Meta jiena nindem, irrid nerġa' nirranġa u nsewwi li għamilt żball. Issa Ġesu jaħfilek nubietek. Imma jekk jiena weġġajt il-Mario, mhux ngħid sorry Lord. Le, sorry Lord, all right. Imma mbagħad ngħidlu Mario, aħfilli fejn weġġajtek. Ma tantx ħobbu jisimgħu għadha ħafna Kristjani għax jippreferi jaħslu idejhom imma ħalli tkunu tafu idejkom mhumiex maħsula. Daw in-nies li rrebellaw isimgħuni, ara x'qallhom Mosè. Għax qallhom il-poplu tal-Alla, lill-poplu tal-Alla. Għallhom Alla jtikom kull ma tridu. Mhux hekk jgħidilna Ġesu fit-Testament il-ġdid. Hija x-xewqa, hija l-preċir, hija Alla l-missier jitaxxa u liedi li jtikom is-saltna taf l Ġesu. Fi-Ġwanni kapitlu 13, 13, idhom hija l-għaxqa tal-missier u liedi li jagħtikom is-saltna. Ejdu li hemm xi ħaġa li Alla ma jridx dik lilek. Taf li Alla jrid jagħtik kollox, ma jfissirx ħajtik kollox issa. Imma fil-ktib tas-Salmi kapitlu 84:11 jgħidlek Alla lil dawk li jimxi miegħu xejn ta' ġid ma jżomm minnhom. Nippreferija bl-Ingliż. God withholds nothing good from those who walk uprightly. Għandek bżonn karozza? Itilek. Ma jfissirx ħajdilek illum. Għax unuk li tilek illum jekk m'għandekx il-liċenzja. Mhux ħajkoopera fil-ksur tal-liġi tal-pajjiż. Jekk għandek il-fejqan, Alla jrid jagħtik il-fejqan. Imma jista' jkun li inti tibblokkja milli tirċiev il-fejqan. Jekk għandek nuqqasa maħfra, jekk għandek xi lanżita, jekk għandek rasa kibsa, jekk Alla teġa' wissik u qed tagħmel ċertu affarijiet li inti taf li qed tagħmel ħażin, imma dak qed tistenna sakemm tħoss xi ħaġa. Għax għadni ma ħassejdi, xtini ċaxa ħanħossa. Istanna ħassa fil-kafeterja, jaħossa. Għalek, għalix dawn in-nies ma daħlux fl-art imweda? Għalix l-unika mod jena u inti nistaw vera, ma vera noġbu l-Alla, hija bil-fidi. Il-fidi xi tfisser? Għettilkom 1100 miljon darba, l-lum hija 1100 miljon darba u darba. Mulej, bħalma qalet Marija. Ħajsir minni, skon kemtek, inħossa, le, toġobni le, naqbek ma nabiex. Imma laqatta int, ħanammen. ħanaġi xivuqa. U ma għaletek xqalet, lanġu xqalla. Int sib grazzja ma għibir għoddim Alla Marija. Jekk inti dinnota n-nis kolla li emnu l-Alla, il-klim simili li lanġu tal-moli għallom, inti sib grazzja, inti sib favur għoddim Alla, għalix għaxemmin. Għax il-Bibja tgħidlek hija impossibbli toġġob l-Alla mingħajr fidi. Il-fidi tfisser jiena mulej, batt il-kelma tiegħek u bħalissa nħoss l-oppost li inti tgħid li ma la għedtu li int ħanagħmilha. Għaliex għalax qallhom il-Bibja l-Iskrittura. Għalax qallhom Mosè lill-poplu. Għallhom ara dak bisma Alla ħajtikom kollox. Ħajridilkom l-edewa qudiemkom. Ħaġa waħda jrid minn għandkom. Jew pratikament tlieta f'waħda. 1. Tirribellax kontra Alla.
Hekk għallhom don't rebel against God. Ħanejt xi ħaġa li ħadd iskomoda ħafna nies f'kull kamp Kristjan. Meta toħodha kontra l-mexxija tal-Alla, qed toħodha kontra Alla. Go and study the Bible and prove me wrong. ġili ħatta kontra nistalla jena? Qatt. Dejjem naqbel ma nistalla? Mhux qatt. Le, ġifieri, ħejfhom nisewa. Ġili ħatta kontra xi raġel talla jew mara talla jena? Qatt. Ġili kien hemm xi ħadd bil-fkiegħu f'kollox? Qatt. Tifhem xi ngħidilkom? Imma nonora u nirrispetta li dan raġel talla dik mara talla anke minn minnhom li għamlu l-balbuljati, titoqgħod attent. Amen? Għallhom tirribellawx kontra Alla. Xi tfisser tirribella? Isimgħu, jiġifieri din tfisserha. Aħwa tafu x'jitlob il-mulej minnek. Il-moment li tmur kontra dak li inti taf li xirid minnek, dak mhux żnub, dak ribelljoni. Issa ħanejlek għaliex kellu jkeċċeħ il-barra il-ċifru u bit-terza l-anġli miegħu. Ħanejlek għaliex kellu jispiċċa jiftaħ l-art u jiblaħħom il-kora u l-kumpanija ta' madwaru. Għaliex kellu joqret? Għaliex! Hawnhekk tidħol f'teoloġija oħra issa. Imma ħantikom tħokku raskom fuqha. Għaliex Alla qatel x'kien jismu il-Ħered Erodi dak? Fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 10. Batlu anġlu qatlu. Fit-Testament Ġdid. Għaliex Alla qatel il-Safira u Ananija ma kinux Kristjani. X'il-Bibja mkien ma tgħidlek xi x'imkien Alla qatel il-Kristjani. Tafu li hawn nies li llum il-ġurnata jaqgħu tzobthom u jmutu? Mhux Kristjani. Tgħidli ovvjament, qed ngħidlek mhux għan-nies li jmutu l-mewta naturali, ngħidlek nies li kienu kiesħa. Jisfidaw lil Alla u jattakkaw nies innoċenti tal-Alla. U l-Bibja tgħidlek waqt attent meta tmiss il-bniedem tal-Alla. Issa bniedem tal-Alla mhux il-pastor biss. Jien jaqbel li għalija li nkun bniedem tal-Alla, imma intom ukoll. Għal min iħobb il-Kristu huwa bniedem tal-Alla. Huwa proprjetà tal-Alla ma għandek l-ebda dritt tmissu. Għandek dritt ma taqbilx miegħu jekk trid, jew magħha. Imma ara ma tmux tmissu jew tmisshom għax qed tmiss il-mimmi ta' għajnejja jgħid il-mulej. U ma toħroġx libru. Amen? Issa. Għallhom tirrebellawx kontra Alla. Numri 14 versi 9. Għallhom timxux fil-biża. Timxux fil-biża. Aħna River of Love natu glorja lill-Alla u suppost il-Kristjani kollha, aħna rridu nkunu poplu ta' xiex? Ta' fidi. Lut kapitlu 11 vers 6. Impossibbli toġob lill-Alla mingħajr fidi. Mhux diffiċli ta' impossibbli. X'inhi fidi? Jiena nemmen il-kalma tal-Alla u naġixxi fuqha. U nutli apparti il-ħass u l-gass. Tittaġixxi fuq dak li miktub. Bekk biss ta' nara l-Alla, qalbi. Għaliex Adam u Eva waqgħu għaliex Alla għal xi ħaġa u m'għamluhiex. U għamlu x'għamlu? Għamlu l-oppost għal id-demonju. U x'ġabu rebelljoni u kellu jkeċċihom il-barra. U Ġesu sar id-dnub għalina. Sar id-dnub għalina. Mhux ħadnub ta' kemm darba smajta li Ġesu ħadnub u veru jekk il-Bibja tgħid. Imma fil-tieni Korintin kapitlu 5 vers 21 ma tgħidlekx li biss ħadu d-dnub, tgħidlek li hu nnifsu sar dnub. Il-Bibja tgħidlek ukoll fil-Ktieb ta' Galatin kapitlu 3 vers 13 tgħidlek li hu stess sar saħta għalina. Kont taf li sar saħta għalik Ġesu? Għandek xi saħta hemm xi magħmul fil-ħajja tiegħek, Ġesu ħada hu. U sar dik is-saħta. Sar dak il-magħmul. Mhux ħada biss ta' jew bata għaliha, saru dik is-saħta. Hekk tgħid il-kelma. Issa inti taf xi tfisser saħta? Taf xi tfisser saħta? Saħta tfisser meta xi ħadd huwa misħut huwa maqtuħ minn Alla. X'ġara lu Ġesu? Ġie maqtuħ minn Alla. Ġesu ġie maqtuħ minn Alla, id-dnub jifirdek minn Alla, Ġesu sar dnub għalina.
biex jina u inti nistgħu nsiru ħaġa waħda ma' Alla. U għalhekk illum il-ġurnata nissejħu qaddisi. Għax issa aħna parti minn dak il-poplu li ġejna mwarba maqtuwa biex inkunu poplu ta' Alla. Maqtuwejn għal Alla. Bl-Ispirtu tal-Alla fina. Amen? Alla kellu jiddilja mal-rebellioni u kellu jaqta r-rebellioni, ma jistax jaħfer r-rebellioni. Tidnelek xi ħaġa tal-biża? Kellu jaqta lil-Kora għaliex kieku jekk kien jittollera l-Kora, il-Bibja tgħidlek il-kamp kollu kien jiġi jirrebella kontra Alla. Kellu jkeċċi l-barra l-Luċifru għaliex kieku l-anġli kollha qabli kien jistgħu jiġu konvinti biex jirrebellaw kontra Alla. Illum mhux għax ma kontx nafa, imma llum kelli revelazzjoni friska oħra. Kemmi serja ir-ribellioni kontra Alla. Serja. Rebellioni tfisser inti taf x'għandek tagħmel, taf x'Alla jitlob minnek u inti tagħmel bil-kontra xorta waħda. Halleluja. Imma llum ġi Ġesu biex nubietna jiġu maħfura. Mhux biss, imma biex nubek jiġi maħsula. Mhux biss, ma biex in-natura tiegħek ma tibqax iktar in-natura ta' dnub. Imma tiġi mqazza. U inti n-natura tiegħek kif tala għajnejk fuq din l-art jinfetħulek fl-eternità fil-preżenza tal-Alla. Aħwa, mhux ta' bxejn kantaw Amazing Grace? Din hija grazzja. Il-Bibja tgħidlek li iż-żmien tal-grazzja ħajjalaq. Ħajkun hemm żmien fejn iż-żmien tal-grazzja ħajjalaq. Tgħidli kemm serja, jiena u t-tifel konna nitkellmu fuq di. Mela kemm serja, why is it such a big deal li tiddneb? Ħares lejn il-Ġesu imbiċċer fuq salib. That's the big deal. Ġesu sar dnub. Illa kemm hu serju dnub quddiem Alla. Isma', oj, Ġesu ma għamilx għall-pornografija, għall-giddibin, jew mital ħallalin, jew għall-adulteri, jew għalli jgħiru, mit għad-dnub. U l-ikbar dnub huwa meta Alla jgħid xi ħaġa u jiena nagħmilha question mark. U nikkonsidra x'qal l-għadu. Għalhekk il-bniedem tal-Alla li jimxi bil-fidi joġob l-Alla. Għax inti lill-Alla tgħidlu mulejna nemnek anke jekk ma nħossix. Jiena ħanaġixxi fuq għadi anke jekk ma nifhimix. Jekk inti timxi b'qalbek safja qudiem Alla, Alla jfehmek kollox. Kollox jifhemek. Kollox. Kollox jurik. Kull m'għandek bżonn issir taf fuq il-Bibja, fuq ir-realtà, fuq il-spiritwalità, kollox jurik il-mulej. Mhux ngħidlek jgħidlek millum għal għada, imma kollox. Għax Alla ma jixtieq jaħbi xejn minn għandek taf. Hemm xi ħaġa li jgħidlek di titlobilix. Hemm xi ħadd hawn xi skrittura x'imkien fil-Bibja fejn Alla ara di titlobilix. Hawn xi ħadd? Tindejlek għaliex. Għax Ġesu jgħidlek ċar, itolbuni kull ma tridu. U jiena talkom, kull ma trid. Ħaġa waħda jitolbok, tirrebellax kontra tiegħi. Għax inkella tkun qed tiġġojnja mal-għadu tiegħi. Qed tkun qed tiġġorri n-natura tad-demonju. Ribelluża. Timxix bil-biża', imma hemm minni fejn ngħidlek xi ħaġa hemm minni. Afdani, hemm min il-kelma tiegħi. U inti tara l-glorja tiegħi. Tara l-qawwa tiegħi. Anke jekk ma tħossix, timxix bil-ħass. Tħallix il-ħass jiddeterminalek il-mixja tiegħek ma' Kristu. Għax ħafna drabi aħna naraw xed inħoss iċ-ċirkustanzi, mulej ħanonorak u ħanippożizzjona lili għal ġid tiegħi stess li ħanemmen xtejt il-kelma tiegħek. Għalhekk jiena llum il-ġurnata ovvjament rajt inni fil-mulej ċertu snin. Imma la naf xtejt il-kelma x'inhu s-suġġett. I don't question nothing. Mulej tin il-grazzja ħanamilha. La inti tlabtieli,
sinjal li għandek il-grazzja biex tagħtili biex jiena ħanwetaqdi. Mulej jekk trid immur iċ-Ċajna, ma nħobbx insifer fit-tul, tin il-grazzja u mur. Jekk inti trid immur l-Alaska, jekk trid immur jien naf il-North Pole, jew trid noqgħod id-dar fuq il-kawċ ma nagħmel xejn. Kull ma titlob minni, ħanejlek yes and amen. ħanamel bħal Marija. Iva ħajsir minn xtejt int mulej ħajsaħ ħajsir. Yes sir. That's it. La inti tlabtili, żgur ħad ipprovdili l-grazzja biex jiena wettaqa żgur. Ixini. Jekk anke mulej tgħidli ibnili arka. All right, no problem. Naf li ħajredikolawni, ħajtqubija. Ma tibżax, no worry, I don't care. Just ejt il-kelma u ruħi tkun infejqa. Just ejt il-kelma u d-dar tiegħi tkun infejqa. Just ejt il-kelma u dan il-ġisem ikun infejqa. Just ejt il-kelma u jiena nimxi u minn fuq il-wheelchair. Just ejt il-kelma u dan il-kankru jisparixxi. Just ejt il-kelma u dan il-kont jiġi mħallas. Just ejt il-kelma u din id-dar timbena. Just ejt il-kelma u Malta tiġi miksija bil-qawwa tal-Vanġelu tas-Saltna. Halleluja! 20 sena ilu l-mulej għalli ħanużak biex tiksi Malta bl-arfin tal-Vanġelu. Ejduli. Twetqet. Twetqet. Imkien illum, 20 sena ilhom ħadd ma kien jaf li jeżistu Kristjani. Li kun jeżistu huwa Kattoliċi Rumani u Jehovah's Witnesses. Il-Jehovah's Witnesses huma setta, mhux għax huma setta, il-kelma setta tfisser grupp. Għax huma qegħdin f'duttrina falsa li tħadd wassalek għall-infern, jekk ma toqgħodx attent. Għax jekk tiġħad il-Ġesu Kristu l-eternità tiegħu u d-divinità tiegħu, inmetlu fuq numitek għadhom mhumiex maħfura. Hekk jgħid Ġesu, jekk ma temnux li jienu, nubietkom ma jinħafrulkomx u tmutu fid-nubietkom. Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Gloria lilek Misqadis. Thank you, Holy Spirit. Fit-Testament il-qadim kienu maħfura d-nubiet temporanjament. Illum il-ġurnata, nubiet huma kompletament eradikati. Fil-ktib tal-Romani, skużawni, fil-ktib tal-Lut kapitlu 8, kapitlu 9 marru għaj. Aqraw il-ktib tal-Lut. Fiħ il-laħam. Fiħ ħafna laħam. Lut 9:28. Eżis kattolċi. Mux għax tmur knisja salva. Mux għamduk għax inti kont baby għad salva, tittulet mġdid. U ħanejda lilkom ukoll eżis saċerdoti. Minkom naf li tħobbu l-Kristu, nemmen li minkom li intom minn wilda mġdid. Hemm ħafna minnkom ukoll ma intkom gurus tal-era ġdida. Kull minnkom gurus. U l-Knisja Kattolika mimlija bil-pulpti mimlija gurus. Mux jipritkaw il-Vanġelu jisalvaw l-erwieħ, anzi għet jibatu rixmat erwieħ fid-dannazzjoni tal-infern. U ma maħħom. Dik l-opinjoni tijak, kunx baħnan u balalu. Mem lebda opinjoni, il-Bibja f'ħafna postijiet jista' jaqra ħatifel tal-kindergarten u jifima eżattament kif qed nifhimha jien. Xit tifhem, xit tinterpreta meta Ġesu jgħidlek kien il-ħajja u l-verda u ħadd ma jmur għand il-missier mhux permezz tiegħi. Xit tifhem biha dik? Mela jekk hux għat-talb permezz ta' Ġesu, jekk hux għall-maghfra permezz ta' Ġesu, jekk hux għall-fejqan permezz ta' Ġesu, jekk hux għas-salvazzjoni permezz ta' Ġesu. Xejn trid tfixkel fiktar minn dik. Għax hemm isem wieħed li ġimgħoti lill-bnedmin taħt is-sema li permezz tiegħu jistgħu jsalvaw. Dan l-isem huwa ta' wieħed biss Ġesu Kristu. Atti kapitlu 4 vers 12. Xi tifhem iktar minna, xi tinterpreta? Isem wieħed hemm biex issalva bih. La jismu Muhammad, la jismu Buddha, la jismu Luċifru, la jismu Madonna tal-ġebla u tal-ħobla u tal-oqda. Ġesu Kristu li bedalla l-ħaj!
Kemm ħatajjat pastor? Wara li ngħid fil-popolin, indu ngħid kemm hawn torox. U għomja! Intkom li intom idina. Intom li għaddejtu minn River of Love, madwar 25,000 minnkom ġewwa Malta u Għawdex. Intom li taraw il-program ta' ħabbejtek ġimgħa wara ġimgħa, għadkom ma tafux privileġġ kbir għandkom quddiem l-eternità. Halleluja. Kun nfaħħal l-isem ta' Ġesu Kristu. Għax lilu biss jistħoq kull tifħir u biex jarreddemu għalik. Kien hemm xi ħadd fil-programm qallu nafx li jgħidlu, imma qallu xi ħaġa jekkara. Qallu x'għamel iktar Ġesu x'għamel iktar Luċifru minn Ġesu. Propja mhux x'għamel iktar x'ma xejn. Kieku inkun ngħidlu x'għamel Luċifru għalik? X'għamellek ġofi? Budda x'għamel għalik? Muħammed x'għamel għalik? Xejn! Għal-Kattolċu, San Ġuda Taddew x'għamel għalik? Xejn. San Giuseppe x'għamel għalik? Xejn. Xiktar semmu l-qaddizin kollha. Għanna u sada. Padre Piju, x'għamel għalik? Sekku mhux nastallew leha dak affarijiet oħra. Ma m'għamlu xejn għalik daw. L-unika wieħed li għamel kollox għalik u les li għatik kollox fil-ħajja tiegħek permezz tal-grazza tiegħu u jtik is-salvazzjoni u jsejjaħlek ibnew u tidħol fil-ġenna miegħu meta dan il-nifs jidħolek minn ġenn din l-art. Tidħol fil-ġenna fil-glorja tiegħu u mhux bis-saħħa tiegħek imma b'mertu tiegħu biss. Halleluja! Għalhekk hija grazzja kbira għax ġejna mogħtija kollox meta ma kien ħana xejn u ġie mogħti kollox lilna permezz tal-grazzja tiegħu b'xejn. Naf li llum differenti il-messaġġ. Illum qed nolli leħni, imma qed nolli leħni mhux ġenajat għax mhux bija ġenajat. Nolli leħni għax hemm nar jaqbad ġewwa fija. Għax jew tkun taqbad bin-nar, jew tispiċċa fin-nar. Amen. Ma jiddispjaċinix qatra. By the way, kenna Lucifer jena hawnhekk, u ġi, u tgħix kemm għamel breakdancing mal-art. Seta jista' jiġi l-Antikrist mhux ħanibża minnu. Tidnejlek għaliex għax kull ma huwa biss persuna mimli bid-demonju, what's the big deal? Għalhekk irridu jiena u inti b'xi mod ieħor ma nridux inkunu hawn. U jekk nider, jekk jidher l-Antikrist, ma jistax imissejlek jekk hux bil-permess tiegħek. Tgħid x'biża? X'tgħid? X'biża? Jekk qed hekk indem issa dnub dak li qed x'biża. Għidlu ma lejaq filli. Ġadni ma fim xejn. Tajjeb, kun magħfura. Issa ejt dik it-talba għal tliet darbiet, ma nil. Il-kelma x'biża neħħija minn fommok. Taf x'inhi x'biża taf xejlek il-Romanik fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 12 taf x'inhi x'biża. Din hija biża vera li taqa' fidejn Alla li jħeġġeġ bin-nar u int ma tkunx tiegħu. Dik biża. Ġesu taf xejn tibżawx minn dak li qatlulkom ġisimkom, immibża minn dak. Li jista' jitfalek sew ruħek u ġismek fil-infern minn dak ibża. Imma minn għandu l-biża tal-Alla ma jibża qatt mill-ebda demonju. Biża tal-Alla ma jfissirx għax nitwerwer minnu, biża tal-Alla llum li nsejħlu missieri nżommu fi-stima għolja l-għola, nirringrazzjak kontinwament u kull nifs li nieħu u jekk neħu gambetta niftakar fil-grazzja tiegħu, niftakar fid-dem qaddis tiegħu li tiġa provdili minn qabel ma mill żball tiġa provdili għall-vidwa. Wow. Wow! Wow, wow, wow. Marriċ nabbuża b'dik, imma jiena u inti għadna f'dan il-ġisem. Xi kultant nisbaljaw. Imma marriċ nisbalja, u hekk irid ngħix, marriċ nisbalja.
Imma jekk nisbalja ġas niftakar li għadni f'dan il-ġisem uman. Imma mbagħad ukoll l-Ispirtu Santu jfakrek ibni tiġi approvdejtlek. Tiġi provdujt għalik. Tiġi maħfur Issa mhux inti mhux jien biss naħfillek għax inti diġà maħfur. Issa inti taħfel lilek innifsek. U ħafna Kristjani jirċievu l-maħfra tal-Alla imma qatt ma jaħfru lilhom infushom. Aħfel lilek innifsek. Inti ma krejajtx lilek innifsek u inti ma fdejtx lilek innifsek. Aħfel lilek innifsek. Gloria li jak Abba Missir. Amen. Ġesu, morru fiktib tal-Lut kapitlu 10. ħattu pieġi? Nixxieq nagħti glorja l-ewwel qabel kollox il-Alla. Nixxieq ngħid grazzi thank you lil-Aziz ibn Mikajas, għax Mikajas jgħinni anka fil-mixja tiegħi mal-mulej u ġożajja jgħinuni. Għax jiċċallenġjawni fil-mixja tiegħi, il-mara tiegħi tgħinni mod ieħor. It-tfal jgħinuni fit-teoloġija u l-mara tgħinni fit-tiġrija. U l-verità ngħidilkom tgħidu l-ħadd imma. U l-mara tgħinni nrabbi l-frott tal-ispirtu. Ħalli ma jonqosni l-ebda frotta. Isma, qed u intom bħalet, Morri fi ktib tal-Lut kapitlu 10. Kemm jiena mhux biftaħir fija nnifsi ma fi Kristu u kemm intom imberkin. Ħafna. Kemm intom imberkin. Kemm intom imberkin. Kemm intom privileġġjati. Grazzi Ġesu. Lut kapitlu 10, vers 12. Imma Kristu wara li offra sagrifiċċju wieħed għad-nubiet, għad għal dejjem fuq in-naħa tal-lemin tal-Alla, fejn qiegħed jistenna sama l-edewwa tiegħu jitqiegħdu mrifes taħt riġlejh. Għax hu b'offerta waħda għamel perfetti. Wow. Wow. Di kif interpreta pastor? Eżattament kif inni miktuba. Perfetti. Ġifieri inti tgħid li inti perfett. Le mhux jiena ngħidha, Kristu. Perfett fi Kristu. Mhux perfett fil-ġisem tkun ġiblaħ. Perfetti fl-ispirtu. Għax aħna mwilda mill-ġdid. U ġejna motija DNA spirituali ta' Alla nnifsu biex Alla jkun jista' jammar fik. Issa inti tifhem għaliex m'għandekx għalfejn tibża. Għaliex m'għandekx għalfejn tibża mill-ebda Luċifru u l-ebda demonju u l-ebda spiritu u l-ebda marda. Ma tibżax għax dak li jammar fik eżes il-qija tal-infern eżżizhom hemmhekk. Halleluja. Min xaħat nibza, xaħat li nibza minnu ħafna. U jwerwirni. Meta nħares li l-mela. Mux għax mux gustus, imma ġandu l-potenzjal li kisser kollox f'ħakkatan. Ommi għajt li, toqax tejt li inti gustus. Sorry, ma. Mara gustuża bħalek kif jista' jkun ma jkollokx tifel gustuż daqshekk. Xiftek, I'm sorry. Għalki toqgħodx tgħidilhom li int gustuż. Ma bżonn ngħidilhom kulħadd jara li gustuż. Ma xi kultant tifakkarhom. Come on, guys. There is joy in the presence of the Lord.
Il-Kristjani għandhom ikunu l-iktar nies kontenti u ferħana. Amen. Hemm ħin għas-serjetà u fejn l-adam ta' ġismek jitrijat kollu, bat hemm ħin fejn tifraħ u tu pjaċir u nirringrazzja l-Alla tal-ferħ tiegħu. Amen. Aħna ċajt tagħna mhux ċajt bħad-dinja ċajt. Ngħidlek ingustu, speżi. Jena ma jtlek li ċin tikraħ, jtlek ingustu sugu. Amen. Amen. Grazie Ġesu. Għax u b'offerta waħda għamel perfetti l-daw kollha li huwa għaddes. Mamma mia, x'salvazzjoni kbira din. Salvazzjoni kbira din ejja nitolbu aħwa. Glorja li jek missi. Kemm kbira l-grazzja tal-la. Ma milna xejn biex nakkwistaw dan. Ma kienx ħaqna. Blazla tiegħu salvana, bil-rejda tiegħu salvana, bid-dem qaddis tiegħu qaddisna u għamilna perfetti u ħaslilna. Ma baqax isejħilna iktar l-dewwa tiegħu, Efesin kapitlu 2 vers 6. Illum isejħilna ulidu maħbuba, Efesin kapitlu 5 vers 1 u l-ewwel Ġwanni kapitlu 3 vers 2. Aħna jien nisejjaħ, meta Alla jsejjaħlek lilek, jgħidlek ibni Aziz, binti Aziza. Allura Alla llum x'jagħmel bid-dnub? Allura llum all right nistgħu nidimbu no problem. Illum meta jiena u inti nisbaljaw taf x'jagħmel Alla? Jiftakar f'ibnu Ġesu. U jħares lejk mill-lenti ta' Ġesu. U jrodlok bħala kont minn flok dak li ħaqek, dak li ma ħaqekx, u jtik il-grazzja u l-ħnina li ġi joffrilek b'abbondanza ma tispiċċa qatt Ġesu Kristu. Għalek illum il-ġenata ma jaqtlokx, ma tiqafx, ma tmutx sobtu, għax hemm id-dem ta' Kristu. Mur qaraw għalu ta' 10 li kontinuament jgħajjat. Ħnina, ħnina, ħnina. Lut 7:25. Għax il-daw kollha li tirsqu lejh lilhom u kapaċi jsalvaħħom sal-aħħar. Għax kontinuament jinterċedi għalihom bla waqfi. Bħalissa Ġesu qed jitkellem fuqi. Mal-missi u mal-anġli. U meta tħaqtu intom daħaqu. U meta tredtu intom tredu l-anġli. Għax semaw il-qawwa tal-Vanġelu ta' Sidna Ġesu. Kemm kbira. Mingħajr Kristu kollox l-oppost. It-twerwir u t-teżżiż tal-infern jibilawk. Kull saħta li batulek isseħħ kontra tiegħek. Jekk hemm mamur xi ħadd jagħmilek mamur, taħdem kontra tiegħek. Imma jekk hemm għandek il-Kristu, is-saħta ma tistax tmissek għax lil dawk li Alla birek ħadd u xejn ma jista' jisħithom. Glorja għal-Malej. Thank you, Jesus. Kulħadd ibaxxi rasu. Thank you, Lord. Għaw xi ħadd jgħidli pastor kelli bżonn nisma' dan il-messaġġ. Thank you, Lord. Gloria lilek, Malej. Gloria lilek, Mulej Għaddis. Ikkaw xi ħadd jgħidli ismawni, int minn int. Int minn fejn ġejt, ma tagħmilx differenza l-background tiegħek, int minn int. Alla jħobbok u jħobbok ħafna. Da kollu għalik ta' u għalija. Ġesu salla fuq salib għalik u għalija. Letteralment, mhux just teorija di da. Letteralment. Diku kont il-bieraħ jiena fuq dak il-programm ta' Popolin, number 1 id-deqem fuq dak il-programm għax għasidukom ċans jitkellem sew. U li ħin kollu jkollok xi baħnan, ħin kollu jaqbas u jittelfekker is-sentenza. Sewwa, għalhekk ma tantx immorru dal programm. Meta jintervistawni dwar intervistjoni waħda ħan nitkellem u ngħid dak kollu li għandi bżonn ngħid. Imma kieku tafx ngħidilhom? Ngħidilhom ġibu xi ħadd imxajten hawnhekk. Abbat il-ċiferjan ngħidlu kaċċiwlu. Abbat il-dak il-qassis jagħmel li huwa guru, ngħidlu kaċċiwlu, ngħidlu ħalli naraw il-qawwa talla. U mbagħad ngħidu u min kapaċi vera inizel il-qawwa talla permezz ta' Ġesu Kristu, u mbagħad nimxi wara dak l-Alla. U probabbli mhux dak biss jibda jinħeles,
l-erba l-huma. Olli dek il-mule. Min qalbek jgħidha l-mule. Min qalbek. Di tagħmilix għalija ta' war kollox ma tagħmilx għalija. Għamela għalik u għajdu grazzi missi tal-imħabba kbira glorjuża tiegħek lejja mulli. Ejlu, grazzi Ġesu. Ta' kull qatra dem li xerrit. Ġesu, irrid insir nafek aktar mulej. Aħfir li d-nobieti mulej. Fejn qastek. Għatina qalb għalik. Kun inti tassew Ġesu għajdilu minn qalbek, Ġesu. Kun inti tassew il-mullej tijaj. L-Alla tijaj. Il-Salvatur tijaj. Inti li benta l-ħaj. Li mittalija fuq il-salib. U permess tal-mewt. U l-qawmin tijak. Inti salvajtni mulej. Għandi bżonnak fil-ħajja tijaj mulej. Mux reliġjon mamula mill-bniedem, imma lilek Ġesu. Inti qed li kull min isejjaħ l-isem il-mulej. Isalba. Salvani mulej. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. U imlini issa stess. Bl-Ispirtu Santu. Għallimni nħobb dak li tħobb int. Għallimni nobod dak li tobot int. Inti tobot id-dnub, il-rebellioni. Imma inti tħobb il-bniedem mulej. Inkluż li dewwa tiegħek stess. Abba missi. Ġesu. Ġesu. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Imlini bl-Ispirtu Santu. Ir-renja jend fuq ħajti. Niġħat lid-demonju. Niġħat dak kollu li joffendi li l-ek minnaj. Inti jixxaqlek l-aħjar. Inti tajtni l-aħjar. Ejja f'qalbi Ġesu. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti. U mexxini inti fil-verità sħiħa mill minn qudiem. Għatini l-kuraġġ biex nimxi miegħek. Għatini s-saħħa biex nkun il-persuna li inti trid nkun. Jina dajjef mulej. U mingħajrek m'għandix saħħa Ġesu. Mina xejn. Ma permess tiegħek. Permess tal-Ispirtu Qaddix tiegħek. Jina niflaħ għal kollox. Grazzi li inti wettni li ma tabbandunani qatt u ma titlaqni qatt. Grazzi ta' kull qatra dem li xerrit talija. Ġesu kisser minn fuq ħajti. Dak kollu li mhux ġej minnek. U ħeġġeġ fija nar għaddis għalik. Xi darba mulej ħanitlaq minn din id-dinja. U la inti il-mulej tiegħi u s-Salvatur tiegħi. Inti tilqani fi ħdanek fil-ġenna. Ix-xitan m'għandu l-ebda seta fuq iktar. Illum jiena maħsul fid-dem tal-ħaruf. Mulej Ġesu, użani għal-glorja tiegħek. Urċivi glorja fil-ħajja tiegħek dak kollu nagħmel u dak kollu ngħid.
من قلبي نطلب ده في اسم ابنك يسوع المسيح وبرمز القوة الاسبريتو سانتو. امين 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 امين. Grazie mille. كل حد يقوم بالوفقة. قهوة. Today I'm going to do an apostolic prayer over you. Malta needs Jesus. Malta عندها بزن Gesù. Malta عندها بزن الفانجيلو. مش ريليجيون ميتة. الفانجيلو. مالتا عندها بزن الفانجيلو. أو خافنا اللي سمعوا. ما عندها خافنا بزن اللي أتبقى لهم يسمعوا. تكونش كريستيان اللي جاست تجي الفيلوشيب. إما كون كريستيان اللي توصل السلطنة الله كل فايت مو. كل جمعة أنت عنده يقولك البريفيليج تاعي يينا طلبت مشاهد باش يعطي حياته للكريستو كل جمعة. لا علمانه ضربة علمانه ضربة في الجمعة. يا كيس يكون كل يوم. اللوم ينا مش بس كونفيندش راي كتيب. هو بارت اللي كان لي اسبيرينس سوبرناتورالي مع جسو. اللوم كونفينت اشناف ورايت سمايت ومسي. جسو هاي. جسو هاي. ومالتا عندها بزون اسبيرينس على الجسو هاي. وانت حتوصل لهم لذاك الجسو هاي. مشين انتم. وقت اللي كنت تنهار هذا البروجرام اللي الجمعة تفشت بالسوا وبدناوا أفوليا ما استعدنوش ليلي اللي مش بالفورس كنت مور anyway. انت مالا شرطة أوزا وليت سبيريتوالي ليهلا أي من جدن الدار. الفانجيلو شيء خاتمه يوقفوه. والجلوريا تالمولي تكسد الارت بحال مال الميت يكسو البخرة. أكن قال جسو وأكا تزيخ. هللويا. هذا كل اللي انتم فوق فيسبوك ويوتيوب وتلفزيوني. God bless you. نراكم هذا في الأوضة في العشرة. يا كانكم بزون تشتقوا دو زهرة. Come tomorrow also.